Bottle Alisa. L-lum poġġewna fuq dawn il-tliet siġġijiet. Se nkun qed nilagħbu logħba żgħira, se nkun qed nagħmlu xi statement, tajjeb aħna xogħolna huwa li naqtaw ta' minnu l-statement. Tajjeb ngħidu li l-persuna li titlef mat-tieni show tagħna ser ikollha challenge li tnejn l-oħra ser ikun qed jiddeċiedu. Li ma qalulniex. Jiena ftitilu sirt naħok, kien xok għalija. Kien xok ġifieri, make sure li terpu hu sena l-omal ewwel xogħol ikunu ċċettati. Ġifieri mat-tieni show. Ġifieri mhux issimpliġej ta' wara. Tlaqna nibdew? Tlaqna. Karantna! Għalfej! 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 Int kont! Għasabar, fej, għax kont nara dal-ħafna, italjan kienu juru dal-ħafna u film sal-polizija, u Anġeli, kont nara Anġeli. Kont vera nħobbu Anġeli. Kont vera nħobbu Anġeli. Kont vera nara kuli xin ta' polizija. Illum il-ġurnata f'inni, morġ tri oħra. Kompletament. Morġ tri oħra. Bat li Alisa. Tibza medla? Nibza naħmedla. Vera? Inċa zed. Thank you. Nibza naħmedla. Aċ ma tkunx taf xem? Fidla? Vera. Mux vera. U biex toqlu, biex jirin toqlu bidda miċa? Le, kolli television miċawl? Bat jirin lejt fiħ. Bat jirin, le, lekka kollu l ma bat jirin l-qat miċa nibza medla. Ma bla television ma nor oċ. Istra. U l-ħos ma jieċ, jadet l-usta. L-għamlu tri Naħseb nafni. Jiena. U biex ma nafx kif iġib klow level. M'għandix idea. U llum daħlet inti Ġermaniża u għallim ta' ftit qawwi twajja biex għallim ta'. Ftit żgħira, ma tantx impressjonaj. Di konċert minn. Għax kamil darba rajt hard by da fuq il-messaġġi tal. Meta tkun irid inkun fancy li stamm il-hard by. Eżatt. U mbagħad xkodam ma tidhirx, mbagħad nidoqgħod nidan ħara. Eh għax bajda. Bajda. Għadġali t-ġili l-bissim. U xin itra? Tritra jow bħu? Għana jilkom xamil. Kont naf li ħajkolli dal-event wara dil-lecture, nsarat lecture kienet twil arba sijat. U kelli murnu ħasir bil-fors ma nistax eżattament kif t-spicċa l-lecture. So kif l-statement presentation ti għaj, ħat ritrat qabel tlaqt eżatt mal-webcam bil-mobile biex nġi jisni weħilt u għattuna qablerjat u għamil tek għatta bħazet nitċaqla u just weħel zoom. U bħdaw għadna għal-mobile, notifications fuq messenger ping. Umbat, insomma, il-bist uġajt mort u nara, għet jgħat li għet s-saġek mistoqsija. Unlike out of wallpaper, għat ma kellimni il-lecturer. Umbat, għet l-sorry, għet l-għet l-għet froze, għet l-għet connection, għet l-għet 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 connection. Vera, n-immagina xaġa tijak. Mokżis, thank you! Stramba li t-hobtik. Ta'ġobni, ħafna t-ġobni. Meta nejda t-tijaj. Ma t-jad bil-raġun. Disgusting. Nudu su ketchup, ma k'na qatsal t-sal. U grated cheese. Grated cheese, eżat. Vera ta'jja, ħafna. Isna t-tubaw. Eżat. Ma t-taħdux? Miguel ma s-sax jieħu grated cheese. Em il-vegan option. Eżat. Għaxħan ġobni, ma t-kollu x-organizzat.
alright? U just mixtan xita l-kollox, għandu wahda għal-ħwejjeċ, għandu wahda għal-kitchen, u l-pantry, għal-traveling, u ħafna għatna kollox. Ma tu dektar għorizzata f'kollox, għanna bżonna, għanna għanna. Jina fallejtu l-għal studijat għal-kollox, jida għazek. Jissan wahda. Reaction qed inħass li ħajkoll immur. Imma vera nimmaġina Jamie. Dawn l-affarijiet li jiġru din li. Tu prefer kont qed naqsna fejn l-aktor sentori nitbekka li nidħol hemm għax konti għad stabiliment ta' shopping u lajk ħadda l-ġus u qed tekni fra ħadda l-ġus l-ewwel darba u kien mimliħa li. U within 5 minutes kellim mur nidħol u l-stalls fil-bathrooms normali vera jkunu dojo, somma toqgħod sew fihom kien tħatta l-special needs. Un-certajt, kien hemm xi ħadd qed jistenna biex jidħol warajk kif bdejna jħabba titulhom. So għaw n-nies tipo ta' fint, un-bat reċ, tipo nara persona fuq wheelchair, nizzej krasi u bħet nix il-bar. Inti, jo? Inti. Għil t-plaċer kbir. Mela rruġa għobbu u trud ħers un-ħobba. Għawatni naqrin l-għek il-vita għax tal-izza u għotna fli inti, trud ħers. Imma għet mulan rruġ, għet mela ġejna għara mulan rruġ. Jina veri dejan. Vera? Ma t-istennix. Ma da, u vera dom naħseba dil-mistoqsija, li ktar bada nid-dom, edin u karaoke, xin kanta, u baqt ġini, I will survive, moħi. Is-saqsa nġal fej. Sabiħa, ma da. Sabiħa, sabiħa. Niftakar il-fazi. Ma kienx fazi sabiħa, ħanajdu. Għax kien hemm ħafna affarijiet, kontrija, ta' kont naħdem hemmhekk. Bravo, ċura. Eżatt, imbissa pass, qegħdin impost aħjar. I find it extremely attractive. Imma Italian in Repol Eurovision. Meta rajtom. Hello, kondi għadde l-kunjata għadli. Tak, hello, b-serjeta. Li ma s-tattun għandu l-makeup. Għalek ju ġovni. L-mniħer, xieħedna fuq l-mniħer. L-mniħer, ikta ma jkun stram. Tal ju ġovni. Ma nafx, ma nafx. Ma nafx, ma nafx. Hello, poli. Ma poli. Ma jdajanix. U ma uċċi joqqa. Ma uċċi joqqa. Fuq eżempju kun ikka. Fuq joqqa. Mr. Potato. One, two, three. Oh, fia! Min dik il-reaction ma t-ibni. Iconic, wej, iconic. Ma t-sax ma t-ħobbix, Kjara? It's true. T-sax ma t-ħobbix? Mela, Miguel għandu ritrat ma Kjara. Meta ħadda ritrat? Tajje. Polaroid. Importanti l-Polaroid. Polaroid ma Kjara. U meta ħadda ritrat? Tara ġenna. Tara ġenna. Tu bifar kudat nibatti bej Kjara jom eris piteri. Oh. Ma wettet Kjara. Kjara, u għankajni għazib. U għazim t-deddef kamartu, għel? Mela, mal-bib, ma għara. Mux li kun obis. Kullu xema taħtu. Mux da' se gravi, mal. Aħna nibdew nkunu maħkom kullna ta' sibt minna r-sibt il-ġejn bej weekender mijaj ma' Alisa, ma' Miguel. We can't wait. Aċċettament gbir. Sa naraw xinu ġej. Naraw għamana. Ciao ciao. Jamie, Alisa and Miguel.